Jekk il-Gvern verament jemmen u jrid iżomm il-prinċipji tal-governanza tajba, għandu jipprattika dak li pritka dwaru u jżomm mal-proċeduri stabiliti f'deċiżjonijiet importanti bħal ħatra taċ-Chairman tal-MCESD. Sostnew dan fi stqarrija konġunta l-erba' qdiet li jirrappreżentaw lil min iħaddem fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti, l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, il-Kamra tal-Kummerċ u l-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji. Ftit tal-jimilu l-Gvern ħabbar li James Pearsall li serva l-ħafna snin bħala President tal-General Workers Union inħatar Chairman tal-MCSD. Filwaqt li l-Gvern kien qal li l-ħatra saret b'konsultazzjoni sħiħa mal-imsieħba soċjali, l-istqarrija konġunta tindika xort oħra, hekk kif laqdiet insistew li ma saritx konsultazzjoni xierqa dwar kif għandu jinħatar iċ-Chairperson tal-MCESD. Laqdiet qalu li irrispettivament mill-persuna li ntażlet tal-kariga, il-proċedura tal-ħatra ma tistax tibqa' kif inhi. Huma qalu li bl-aġir tiegħu li sempliċement jinforma l-imsieħba soċjali feta kompli u b'deċiżjoni diġà meħuda, il-Gvern qed juri li mhux verament jemmen f'konsultazzjoni. Laqdiet huma tal-fema li l-ħatra ta' Chairperson tal-MCSD għandha tkun fuq l-istess linji ta' kif jinħattru l-membri tal-Kumitat Ekonomiku u Soċjali tal-Unjoni Ewropea.